Il-ħadd li għadda s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borġ-Olivieri konferma li l-Partit Nazzjonalista kien ingħata donazzjoni b'self ta' €250,000 mingħand il-kuntrattur u benefattur tal-partit Zarem Vassallo. Minn dakinhar l-hawn Pawlu Borġ-Olivieri ma ndirizzax iktar konferenzi tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista kif kien qed jagħmel ta' kuljum fil-jiem ta' qabel, waqt li Lorenz Gonzi fl-ewwel reazzjoni għal din l-aħbar qal li hu bħala kap tal-partit kien approva dan is-self u ma kien jara xejn ħażin. Fi kliem Lorenz Gonzi dan is-self mingħand il-kuntrattur Zarem Vassallo li rebaħ numru ta' tenders kontroversjali matul din il-leġislatura ma jwellet l-ebda obbligu. Jekk hux veru li aħna issellifna bħala kumpanija kummerċjali minant Zarem Vassallo ammont ta' flus, jikkonfermajna li ekku, pero dak huwa self li jsir f'dinja kummerċjali, self temporanju li jrid jitħallas lura u ma jwellet ebda obbligu ta' xejn għax Alla ħares huwa hekk. L-erba' filgħodu meta Lorenz Gonzi intarab minn One News biex jagħti id-dettalji dwar dan is-self ma kienx kapaċi jwieġeb bl-iskuża li din hi xi ħaġa amministrattiva. U kemm ingħataw lura minnhom daw s'issa? Ma nafx preċiż, imma l-ammont irid jitħallas lura u jrid jitħallas lura fi żmien qasir. Bdew jingħataw lura jew le? Ma nafx inwieġbek, hija kwistjoni ta' amministrazzjoni. Għalhekk One News taqsel il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil fuq id-dettalji ta' dan is-self, iżda lanqas ma kien kapaċi jwieġeb. Għala l-Partit Nazzjonalista għażel illi jieħu loan minant Zarem Vassallo u mhux minant bank kummerċjali, għala minant Zarem Vassallo u mhux minant individwu ieħor kemm hija r-rata ta' maax li huwa miftijem li l-Partit Nazzjonalista jħallas lil Zarem Vassallo, kemm minn din is-somma ta' loan diġà tħallas mill-Partit Nazzjonalista lil Zarem Vassallo, kienx din l-unika darba li l-Partit Nazzjonalista ħadha tip ta' loan minant Zarem Vassallo u jekk le, allura kemm il-darba ħalon minant Zarem Vassallo u x'valur kienu dawn il-lownijiet li ħadtu man Zarem Vassallo. Men Vassallo minix informat jien nistiednek illi tara ir-risposta li ta' il-Prim Ministru u r-risposta li ta' is-Segretarju Ġenerali li diġà indirizza dawn il-mistoqsijiet kollha. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru ddikjara ma' One News li d-donazzjoni mogħtija b'self minn Zarem Vassallo mhuwiex l-unika self li għandu l-Partit Nazzjonalista ma' dawk li huwa ddeskriva bħala operaturi. Il-loan illi ingħata minn Zarem Vassallo, għalfejn għażiltu propju lil Zarem Vassallo għal dan it-tip ta' loan minflok xi ħadd ieħor? Li aħna għandna loans u għandna credits u għandna pendenti ma' diversi operaturi, saret li mistoqsija speċifikament fuq dik u ġib speċifikament fuq dik.